Nilqakom għal podcast Evangeliku Imberek min jismu. Dan hu t-tieni podcast minn 5 li matulhom jien John flimkien mal-mistiedna tiegħi qed nitkellmu dwar is-salvazzjoni għalik. Flimkien miegħi llum għandi lill-Pastor Paul Mizzi u lil Joseph Farrugia. Min hu Kristjan verament? Fl-ewwel podcast naħħejna dawk il-ħafna assunzjonijiet u ħrejjef illi faċilment naqabdu fihom. Issa għandna t-triq suppost klirjata qudiemna biex nifhmu u napprezzaw u nkunu allura li nħadnu din il-bxara tajba illi Alla batilna. Ħannipproponi 4 veritajiet f'dar podcast u fl ġejjin. Illum ħanibdew b'din il-verità kruċjali. Jekk irridu illi ta' bilħaq inkunu Kristjani, irridu l-ewwel qabel kollox nikkonsidraw b'mod realistiku il-problema tad-dnub personali. Mhuwiex suġġett pjaċevoli, John. Ħadd ma jew pjaċir jakkuża li hu nnifsu, faċli nipponta subajja li ħadd ieħor u dak u xaru każa u x'qed jagħmlu aħbarijiet, id-dnub personali tiegħi. Irridu inħallu lil Alla. Ikellimna fil-kuxjenza tagħna biex naraw kemm verament fallejna bħalma tgħid l-Iskrittura kollha dimbu u neqsim il-glorja tal-Alla. Dik il-kollha tinkludi lili. U allura il-bniedem minn hawn jibda biex isir ta' bilħaq dixxiplu ta' Ġesu u rrid tal-glorja eterna irid jirrealizza illi hu midneb taħt il-kundanna tal-Alla. Ħati quddiem Alla, kolpevoli, ħaqqu l-infern. Eżatt, minnu Kristjan, minn fejn ġibu ġifieri tweġiba. Għax nistgħu nġibuha minn diversi postijiet, xi jgħid dak, xi jgħid ieħor, tweġiba nġibuha mill-Iskrittura mqazza. Fl-Iskrittura nibdew li għadu kemm beda bih Paul. Ġifieri t-tweġiba għal minnu Kristjan irridu mmorru għal dak il-ktieb għal rivelazzjoni tal-Alla li jgħidilna Alla, mhux naħsbu, nassumu, mhux nimmaġinaw aħna. Eżatt, anke meta ngħidu x'inhu dnub, psikologu qabli jagħtik definizzjoni ta' dnub. Raġel komuni se jagħtik definizzjoni oħra, id-definizzjoni tal-Bibja. Id-dnub huwa l-ksur tal-liġi tal-Alla. Tifhem? Meta aħna ksirna l-liġi tal-Alla, il-kmandamenti li Alla tagħna u ksirnihom, xi ftit jew ksirnihom. Anke jekk ksirt wieħed biss, inti ħati ta' kollox. Ksirt il-liġi tal-Alla. U allura id-dnub kif jara Alla, dak li interessana. Allura x'jagħmel il-Kristjanieżmu uniku minn reliġjonijiet oħra? Ċertament il-Kristjanieżmu meta tqabblu ma' reliġjonijiet oħra tara illi huwa hija mogħdija ta' ħajja illi titratta b'mod realistiku ħafna lilna bħala medinbin. Id-dnub tieħdu bis-serjetà. Infatti mill-bidunet tal-Evanġelju, meta l-anġlu kellem lil Ġużeppi f'ħolma u qallu li l-arusa tiegħu Marija kien ħajkollha tarbija li Ġesu, qallu inti semmih Ġesu Jehoxwa Jahwe isalva. Dik li Ġesu Jahwe isalva. Inti semmih Ġesu għax hu se jsalva il-poplu tiegħu minn dnubietom. Allura naraw il-Ġesu mibgħut li bent Alla mibgħut fid-dinja biex jitratta mad-dnub tal-poplu tiegħu, għandu għan speċifiku il ħajsalva dawn in-nies li Alla taħ għalih innifsu. Ħajsalvhom mill-kundanna u l-ħtija tad-dnub tagħhom. Fatt wieħed mill-elementi uniċi ta' Kristjaneżmu propju dan. Għaliex il-Kristjaneżmu differenti mill-reliġjonijiet l-oħra ġi bbażat fuq x'jagħmel Alla. Propju dan. Mhux jagħmel il-bniedem, mhux kapaċi jagħmel il-bniedem, mod speċjali għas-salvazzjoni ta' ruħu. Dik differenza x'jagħmel Alla. Infatti Pawlu l-Apostlu jgħidilna affidabbli l-affermazzjoni. U ta' min aħħal kollox, illi Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex għax jaħseb ġie fid-dinja. Pawlu jgħid ġie biex isalva il-midinbin. Li fosthom jien l-ewwel wieħed. Ġie biex isalva l-midinbin. Ħafna nies jaħsbu ġie biex jgħallimna. Kieku għallimna it-tagħlim ta' Ġesu ideali, insiru aktar ħatja, għax nirrealizzaw aktar u aktar kemm aħna fallejna minn dak l-ideal.
ġi biex isalva l-midinbin. Il-ħelsien tal-midinbin mill-pwien tal-infern. U dinja rridu nirrealizzaw li daqs kemm Alla huwa mħabba, l-imħabba tiegħu rifjutata tagħmilna denji tal-infern. Il-kastik etern għal dawk li jmutu f'nuqqas tandiema. Ġesu nifsu stess jgħid, infatti jgħid li dawk li huma b'saħħithom m'għandhomx bżonn ta' tabib. Jekk inti jidhirlek li inti nice guy, ma jqosok xejn, qed tgħix ħajja ċivili, edukat, qed tifhem, m'għandek bżonn ta' tabib. Imma dawk li għandhom xi invalidità, dawk li jħossu jafu li huma morda, ma ġejtx insejħ il-ġusti, il-mi jidhirlu li ġust, ma ġejt biex insalva ġejt biex insejjaħ in-nies għall-indiema. Dikja l-missjoni, il-missjoni ta' Ġesu. Jiġifieri tista' telabora ftit fuq l-istat tagħna kif ħanista l-bnedmin? Il-fatt li għandna rekordju fallut, John. Qudiem Alla il-track record tagħna huwa miżerabbli. Għandna dejn astronomiku qudiem Alla. ġilli tkellem in-nies u jammettu li huma midinbin imma so what, mhux kulħadd midneb. Maħniex kapaċi inħassu lil nfusna u ngħid jien sempliċi ħlejqa qed nerfa' l-pon quddiem Alla u qed nisfidah kull jum bid-dnubiet, bit-tixwix ta' qalbi, bl-imġieb ħażina tiegħi minn ġurnata għall-oħra. Ksirna l-liġi John, l-umanità hija f'baħar wieħed. Il-kol kemm aħna midinbin ninsabu taħt kundanna u dan huwa l-wirt komuni tagħna. Illi bħalma daħal id-dnub fid-dinja permezz ta' bniedem wieħed Adam. U l-mewt għaddiet, il-mewt permezz ta' dnub, u hekk il-mewt għaddiet għal bnedmin kollha għax kollha dimbu. Issa, tajli meta nibna f'Adam għandna din il-natura ħażina fina nfusna illi minna isek għandek għajn li minna joħroġ ilma maħmuġ, ilma imniġġes. Din hija l-problema tagħna. U kieku nirrealizzaw il-qagħda tal-bniedem hija wisqar milli jaħseb li hi. Ġifieri kieku bniedem jaqaf u jgħid isma' jekk trid tkun taf il-qagħda tiegħek, il-qagħda tiegħek hija ħar milli inti timmaġina u inti m'intix tajjeb daqs kemm Alla jridek tajjeb. Jiġifieri rridu nqisu wkoll il-ħtija addizzjonali tagħna biex ngħidlek għaliex aħna midinbin, x'taħseb fuqha? Il-ħtija addizzjonali il-fatt li aħna li ġejna minn nisa l-Adam tajjeb, issa minn ġurnata l-oħra qegħdin inżidu l-ħtija tagħna bil-dnubiet tagħna fil-ħsibijiet tagħna, ħsibijiet indenji dwar Alla, ħsibijiet ta' għejra, ta' supervja, ta' kburija, xemm għaddej f'qalbna. Apparti wkoll id-diskors tagħna. Diskors pastas, diskors giddib, diskors ta' ingann, ta' li taf li għandek tgħid il-verità ma tgħidix. Kif ukoll l-imġiba tagħna, il-prestazzjoni tagħna, il-komportament tagħna minn ġurnata l-oħra illi jaqa' l-isfel mill-ideal tal-liġi illi Alla tagħna. Il-Ġesu infatti laqat il-musmar fuq rasu meta jgħidilna li minn ġewwa fih mill-qalb tal-bniedem joħorġu u jsemmi lista twila ta' dnubiet diversi. Li tista' taqra dwarhom fil-gazzetta ta' kuljum minn ġurnata l-oħra. Għandek id-dag, kburija, adulterji, til, supervja, għejra u l-bqija. Ġesu, fil-evalwazzjoni tiegħu dwar il-qagħda umana mhux xejn komplimentus. Jurina l-istat tagħna b'mod realistiku u aħna nħabta li inwaħlu fis-soċjetà. Għax trabbejtek jiena, nidej għax missieri kien inkollu jidej. Inwaħlu f'ħadd ieħor. Fil-familja, fit-trobbija, fis-soċjetà. U maħniex kapaċi ngħidu din hija ħtija tiegħi. Jien qiegħed noffendi lil Alla għax irrid jien
il-qalb umana ta' kull wieħed waħda minna hija dik spira illi minna jintrefa l-ħama u l-ħmieġ li naraw madwarna. U fuq kollox li naraw fina nfusna. Mux jek da bħal meta ngħidu il-Bibja tajdilna dal-klim li ndakem smajna, aħna x'ngħidu dak qalbu tajba, aħna qalbna tajbin, all right, fimt? Mentri hija evalwazzjoni totalment kontra ta' dak li nsibu fil-Bibja, ta' dak illi Alla jgħidilna dwarna u dik l-importanti mhux tajt int, għax aħna ipokriti, aħna nqarqu bina nfusna intenzjonalment jew subconscious, taf kif jiġifieri x'qed jgħid Alla fuq il-qalb tal-bniedem, propjament din. Falluti moralment waħda sew. U din biss kwestjoni ta' komportament imma jew imġib esterna. Hija kwistjoni l-ewwel qabel kollox għall-qalb. Ġeremija jiddeskrivi l-qalb tagħna bħala qarrieqa aktar minn kollox. U marida għall-mewt. Min jista' jifhimha qas jien innifsi. Kemm il-darba jiġrielna illi tkun tittamel it-tajjeb tispiċċa tagħmel ħażin. Kollu riżultat tal-qalb ħażina illi hemm fina. Ġifieri mill-qalb imbagħad naraw l-imġiba ħażina illi ovvjament nagħtu minn ġurnata l-oħra. U x'għandna nagħmlu quddiem daw il-fatti imma? Irridu nammettu illi iva, il-qagħda tagħna hija kif tiddeskrivija l-Iskrittura. Aħna għandna ħabta illi nħibbew wara subajna. Jew kif ngħidu tagħti x-xemx bl-arbil, tipprova tiċħad ir-realtà tal-qagħda tiegħek innifsek. Però għandna rekordju ta' dejn enormi, ħansejħlu dejn astronomiku. Ġesu darba qal parabola ta' wieħed illi kellu jagħti lis-sultan isemmi somma illi impossibbli jkollok ki qed jgħid illi dak huwa d-dejn tagħna quddiem Alla. Dejn ta' kommissjoni, ġifieri x'għamilt? Għamilt id-denja, għamilt il-ħsara fid-diskors, fl-emil, fil-ħsibijiet, ir-rabja tfisser illi inti kellek dispożizzjoni ta' qtil ta' omiċidju. Met inti għandek xewqa ta' passjoni ħażina. Dik hija Ġesu jgħidilna adulterju fil-qalb. U fil-fatt is-soluzzjoni semmejna l-qalb. Is-soluzzjoni li jtinna Alla għal dil-qalb imħassra mhix li jirranġa, ma jgħidilna naqlalkom dik il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam f'dan is-sens li għandna bżonn ix-xogħol tal-Alla. Nerġgħu lura. Mhix inti ħatmur ħatopera lilek innifsek għas l-isptar bla sens tidħol l-isptar biex tagħmel operazzjoni tiegħek innifsek ħadd ieħor Alla. U mhux ħajrranġa ħielek għandna bżonn kif ngħidu nsiru kreatura ġdida, tweli ġdid. Daqshekk hija gravi, kieku mhix gravi u huwa idħol naqra kura u nirranġawha, imma daqshekk hija gravi, qalb ġdida ħanajtek biex ngħidu dit tixbiha. Fimt? Ir-reliġjoni tad-dinja jillapazzaw. Ħafna ċeremonji u ritwal reliġjuż li ma wassal mkien. Tifhem li għandna bżonn l-intervent divin. U dan ikopri l-istat morali kollu tagħna. Mhux biss x'nagħmlu ħażin, x'ma nagħmlux tajjeb. Id-nubiet tal-ommissjoni sejħulhom. Id-nubiet tal-ommissjoni. Ġabu jgħidilna li min jaf x'inhu tajjeb u ma jagħmlux għalih dnub. Kemm nimmissjaw opportunitajiet biex nagħmlu tajjeb u nibqgħu ma nagħmluhomx. Maħabba qas, maħabba indifferenza, maħabba nuqqas ta' mħabba. Eżatt intaqa' ma' nies jgħidlek minix midneb u li kollhom f'moħħhom huma dawk id-dnubiet ta' kommissjoni. Jiġifieri jgħidlek f'moħħu għandek Alla qalli tagħmel xekk u minix qed nagħmilha u jinsew id-dnubiet ta' ommissjoni li Alla jgħidilna nagħmlu ħafna affarijiet u mhux qed nagħmluhom. Jiġifieri għax kieku tqishom ukoll ma lajti qaftajt li nisma' minix midneb u m'għandix bżonn salvazzjoni intajjeb biżejjed. Le, meta tħares lejn is-sitwazzjoni kif jara Alla żgur ma tajtx ma tajjeb biżejjed, anzi gravi, tħares li l-qada tiegħek bħala gravissima u serjissima. Fil-ġudizzju universali se jinfetħu l-kotba. X'kotbu ma daw? Għaddi tissemma fl-Apokalissi u mod grafiku biex Alla jurina li huwa omniscienti
U finalment se jkollna nagħtu rendi kont ta' nafusna. Meta inti xi ħaġa tiktibha qiegħda hemmhekk u m'intix ħadd insija. Aħna mbagħtu minn ħaġa terribbli. Nagħmlu dnub. U sempliċement għax jgħaddi żmien naħsbu li dak sa ninsi. Spiċċa. Qed tifhem. Dik il-fatt li għamilt id-dnub, Alla jaf li għamiltu. Qed tifhem. U Alla iżomna kontabbli tal-emil kollu tagħna. La darba ħalaqna aħna għandna x'naqsmu miegħu. U ma nistgħux naħarbu il-sens morali li hu nnifsu tefa' fina. Mhux hekk nużaw veritajiet dwar Alla ħażin għax ngħidu hi Alla ħanin. U ninsew li Alla huwa ġust. U Alla huwa ġust, Alla huwa qaddis, ma jistax jeħmes id-dnub jew jinsi id-dnub jew ma jkastigax id-dnub. Ma jistax għax kieku ma jkunx Alla u għalhekk kien hemm bżonn li jiġi Ġesu. Għaliex dak id-dnub kellu bżonn ikun ikkastigat. U l-ħlas ta' dnub, is-salarju ta' dnub huwa l-mewt. U għalhekk ġie Ġesu miet, mhux ġast għex u daqshekk mewta normali. Ġifieri Alla jikteb fil-ktib tiegħu nubietna kollha. U biex jasal għad-gawdija tas-salvazzjoni, l-individu allura x'irid jagħmel? Irrid jasal għal dak il-punt fejn jinġaba fih innifsu u jgħid jien ninsab ikkonċernat biżżejjed minħabba dar rekordju ħażin. Hija kwistjoni taħraq għalija. Jew xi ħaġa li smajta u ħanibqa' għaddejsa fil-ħajja normali tiegħi. Ninsabu taħt pressjoni spiritwali minħabba fek, ġifieri il-Bibja qed tagħtina dijanjosi spiritwali. Huwa rekordju totalment fallut. Allura din ix-xhieda tal-Alla kontra tagħna qed inqisha bħala ċajta jew ikkonfrontajt bis-serjetà din il-verità. Din il-verità qed tolqotni, nixtieq nagħmel xi ħaġa dwarha. Fil-fatt hemm ċertu passi fit-triq tas-salvazzjoni, m'hemm shortcuts tas-salvazzjoni, ma tistax tidħol mit-tieqa nflok mill-bieb. U l-ewwel pass huwa li narfu propju l-qagħda gravi tagħna. Again, nagħmlu żball jekk nippruvaw ngħidu isma' nibdew mill-aħbar tajba, imma kif ngħidu qabel l-aħbar tajba hemm aħbar ħażina. Tippruvax iddur ma' salva, imxi pass pass, u l-ewwel pass huwa dan. Jekk ma tagħmilx dal-pass, m'intix ħatara fil-bżonn, b'hemm ta' salvazzjoni żgur jew. Fil-fatt, dil-evalwazzjoni li tat il-Bibja xejn mi komplimentuża, x'taħseb? Żgur. Qalbna timbrata bħala marida fatalment. U ebda intervent uman ma jista' jikkorreġiha jew itejjibha jew fejja. Hija l-funtana ta' kull forma ta' faħx, ta' ħażen. Pawlu infatti fir-Ruman 8 vers 7 jgħidilna li l-moħħ tal-laħam kif jirraġuna l-bniedem maqtuħ minn Alla, separat minn Alla. Huwa ostili għal Alla. Huwa oppożizzjoni attiva kontra Alla, għax mhux sottomessa l-liġi tal-Alla jgħidilna. Għax lanqas ta' bil-ħaq ma jista' jkun. U dawk kollha li huma tal-laħam ma jistgħux jogħġbu lil Alla. Fina nfusna ġifieri ma nistgħux insibu rimedju fina nfusna jew rimedju uman biex nagħmlu lil nfusna aċċettabbli quddiem Alla. Kemm hija importanti din l-ewwel evalwazzjoni. Avolja mhix popolari ma tarxilniex widnejn, imma dana qisek inti mort għand speċjalista sewwa u dana kibda jkellmek jgħidlek isma' għandek bżonn operazzjoni gravi. Ħanneħħilek parti naf minn ġismek u inti tgħidlu ġarma bla sens di. X'jgħidlek qabel jgħidlek isma' marida dil-parti, hemmhekk tagħmel sens it-tieni parti li nista' nfejqek billi nagħmellek dil-operazzjoni. Ġast tisma' jien vera kirurgu tajjeb, ħanneħħilek u ħanfejq. X'qed jgħidlek grazzi no thank you. Jiġifieri Fatti meta Pawlu spjega l-Vanġelu fil-Litera Romani hija l-Vanġelu mifrux qudiemna. L-ewwel 3 kapitli
jiddedikom biex jikkonvinċina illi aħna bidinbin. Sewek aħna dak iż-żmien kien dinja pagana u Rumana u Griega, imma wkoll l-lut reliġjużi wkoll għalilhom li huma bil-reliġjożità tagħhom mhux ħajaslu. Minn għalija konna se nitkellmu fuq il-Vanġilu li aħbar tajba. Ovvjament, jaħbar tajba meta tiskopri il-qada tiegħek u kemm verament teħtieġu l-Evanġelju. Kemm verament jeħtieġ li tirrikorri għand Ġesu biex fih issib is-salvazzjoni ta' ruħek. Ġifieri ma tista' tiskopri xejn attraenti fil-Vanġelu mingħajr ma tkun mixli John, akkużat fik innifsek illi inti trasgressur, ġifieri li inti ksirt il-liġi tal-Alla u tinsab ħadd qudiemu. Dik il-konvinzjoni mbagħad waslek biex tkun tixtieq ir-rimedju. Bħalma it-tabib jgħidlek isma' din hija l-għada tiegħek. U għandek bżonn din il-mediċina. Tifhem? Jekk m'intix konvint li int marid, m'intix ħadd mod tixtrija ma tispiżjar il-mediċina u toħodha. Mingħajr ma nkunu konxi li ksirna l-liġi u allura li ninsabu fil-periklu tal-infern, il-Vanġelu jibqa' irrelevanti. Jibqa' maħniex ħaninteressaw ruħna fih. U jaħbar tajba. Kieku ma tkunx aħbar tajba, kieku nisimgħu l-aħbar ħażina biss. Kieku naraw il-problema tagħna mhux ir-rimedju. Aħna jdu aħbar tajba x'finalment Alla provda rimedju. Mek nifirħu f'dal aħbar. Għandek dak il-żagħżugħ għani li mar saqs il-Ġesu mallem tajb x'għandi nagħmel biex nirt il-ħajta dejjem. Ġesu qallu ikkonfrontaħ bil-liġi biex jirrealizza li hu mhuwiex tajjeb daqs kemm qed jaħseb. Tifhem? Għallu dawn da kollu osservajtu minn żożiti jiena, tifhem, ġifieri x'jonqosni, x'għad jonqosni. Meta Ġesu ippressaħ aktar u għallu mur bieħ kull ma għandek għatih il-foqra u għajja segwini, imbagħad tela. U minn għalih kien tajb biżejjed. Mela kien tajb biżejjed u allura il-Ġesu ma kellux bżonnu. Ġifieri il-liġi miksura hija biex ngħidlek rimedju li tressaqna lejn Ġesu. Ekku. Pawlu sessjat fil-Galatin kapitlu 3 illi l-liġi hija l-għalliema biex toħodna Kristu. Turina li neħtiġuh, li għandna bżonnu urġentament u allura aħna imqanqlin mill-xprunati mill-liġi miksura, iva. Nafu illi r-rimedju jinsab biss f'bin Alla illi ħabna u tallu nnifsu għalina. U biżżejjed illi nammettu li l-umanità hija diżubbidjenti u mħassra quddiem Alla qaddis. L-umanità hija diżubbidjenti, però rridu naslu f'dak l-istadju fejn jien nkun inkwetat fuq innifsi. Fuq innifsi, inkwetat fuq il-qagħda spiritwali tiegħi personalment, naraf jien li jinxewwix kontra Alla. Kontra Alla li ħalaqni, kontra Alla li tani l-eżistenza. Kontra Alla li qiegħed jipprovdili il-neċessitajiet tal-ħajja. Li fih ngħix u nitħarrek u għandi l-eżistenza tiegħi. U qed ngħix f'ribelljoni tiegħu, f'ribelljoni kontrih. U allura jridu naslu il-bniedem irid jasal biex jgħid din il-qagħda hija insapportabbli. Bħal dak li ben il-ħali illi x'imkien mal-ħnieżer maħmuġ bil-ġuħ u qiegħed hemmhekk iżolat għal din mhix il-qagħda tiegħi ħanqum u murat missieri. Mela il-liġi turina il-bżonn tal-Evanġelju. Allura rridu neżaminaw lil nafusna fil-fond, fil-ġewwieni tagħna u naslu għal dak il-verdett kontra tagħna nfusna. Dak li qed jgħid Alla dwari huwa minnu u jien ħanżomm miegħu kontra tiegħi nnifsi. Għax hemmhekk imbagħad ħatinata għali t-tama ta' il-missjoni ta' Kristu bil-mewt u l-xogħol glorjus tiegħu propjament huwa x-xogħol tal-fidwa tiegħu għan-nom tiegħi. Alla jdilja magħna individwalment. U nagħmlu żball jekk noqogħdu naħsbu li Alla jdilja magħna b'mod qisna merħla. Isak inti l-istess mort qudiem dak li mħallef għax tħalt one way u tibda llum ma kulħadd jidħol one way ta' speċi ta' jiena qed nagħmel l-int, Alla u inti, jiena u Alla. Importanti li salvazzjoni u tħassir ma dux ngħidu iwa ta' xi-dinja mart il-baħar ġew ħafna ħażen fija.
importanti. Għax Alla tiddilja mija jiena midneb, jiena għandi bżonn is-salvazzjoni. L-ewwel qabel kollox, qabel ma tħares madwarek. Imma allura il-pis u l-ħtija ta' dnub jinħass minn kulħadd l-istess? Le. Fil-Bibbja per eżempju għandna l-każ ta' Lidja illi semat il-Pawlu jippriedka. U kienet marra reliġjuża tmura laqat tat-talb u kollox, u l-konverżjoni tagħha kienet pjuttost kwieta. Semat dak li qed jgħid Pawlu, laqatu, qed tifhem, u il-fidi tagħha wriet anke billi offritilhom ospitalità biex morru f'dara u tieħu ħsiebhom. Mbagħad għandek każijiet oħra fejn il-ħtija tad-dnub tinħass aktar. Fena fjena. Il-ċenturjun illi Ġesu qallu minix denju illi tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Sawl ta' Tarsu ukoll illi minn għalih kien kollox tapit aħmar, mrobbi tajjeb, fariżew, ġifieri il-krema tas-soċjetà ta' żmienu, però il-konverżjoni tiegħu kienet drammatika ħafna. Fid-daqqa u l-ħin irrealizza kemm verament kien mhux tal-li ma kienx qed iservi lil Alla kif immaġinaw, kien għadu tiegħu kien qiegħed joqtol lill-fidili ta' Ġesu Kristu. Ġifieri le, rridu naslu individwalment biex narfu illi aħna ninsabu f'oppożizzjoni kontra Alla. Issa jiex b'mod drammatiku bid-dmuħ ma tantx tagħmel differenza. L-aqwa illi nkunu konvinti fil-qalb illi ma nistax nibqa' fejn jien, ma nistax nibqa' f'din il-ħama ta' ħmieċ morali illi ċertament se jwassalni fl-infern. Ġesu hawnhekk jagħtina tama, jgħidilna ma ġejx biex insejjaħ nissewwa, imma il-midinbina l-indiema. Ġesu ġie għal kulħadd, Ġesu ġie għal midinbin. Jekk ma tarafx realment illi inti midneb, x'sa jiswilek Ġesu? Il-fatt it-toroq li aħna ngħaddu minnhom u naqbdu differenti minn xulxin, importanti fejn ħa naslu. Urdu naslu propju l-importanti li naslu f'dal punt. Bħal dak il-pubblikan li waqaf qudiem Alla u qallu o Alla ikollok ħnina minni il-midneb. Hemm tittasal kif ħa tasal fil-qosor, fit-tul, fit-tidwir, mhux daqshekk importanti. L-importanti imma li jien tasal f'dak il-punt. Li taqaf qudiem Alla intu Alla u tiddikjara ħanajtek verdet kontra tiegħek innifsek. Dak huwa pass importanti li jsir. Ġifieri biex nibdew nikkonkludu il-dnub personali tiegħi la nista' nċekknu. Nista' nirraġu jobda hekk. Dik il-mentalità titla'. La tista' tiskużah. Niskużax għax dak ġanni nidej. Qed tiskużah. Qed twaħħal fatt ieħor. M'intix qed tkun serju dwar il-qagħda tiegħek, irridu nikkonfrontaw il-qagħda spiritwali tagħna, għada falluta, għada ta' dejn astronomiku qudiem Alla illi mbagħad Alla nnifsu ifa. Jintervjeni u jaqlana minn dik il-ħtija u jippreżentana fil-preżenza tiegħu b'fer kbir. Nirringrazzjakom u nirringrazzja lilkom li segwejtu dan il-podcast, imbirek min jisma', nittama li kien ta' interess għalikom, jalla jkun ilkom taġid għal-ħajja tagħkom. Nfakkarkom ukoll li qegħdin nagħtukom dan il-booklet min jixtieq, kull ma jrid jagħmel jibgħat SMS fuq in-numru 79309730 u nibagħtulkom xejn, nibagħtu isimkom u l-adress tagħkom. Nirringrazzjakom.